Għall-ewwel darba f'pajjiżna se jittella il-Festival Nazzjonali tal-Banet. Il-banet kollha ta' Malta u Għawdex jistgħu japplikaw u jintgħażlu erba' biex f'Mejju li ġej itellew programm fil-Kottonera taħt id-direzzjoni tas-Sur Mas Trejxi Berras. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Birgu organizzata mill-Fondazzjoni Kottonera u l-Għaqda Kasini tal-Banda intqal kif il-banet iridu jħejju ruhom u jdaħlu kompożizzjonijiet ġodda. Il-President tal-Għaqda Kasini tal-Banet, Dr. Noel Camilleri, spjega xi linji gwidi li dawn iridu jimxu magħhom. Linji gwidi se jispeċifikaw li t-tip ta' mużika ta' strumentatura li għandhom bżonn qed hemm lista fil-linji gwidi biex ma jkunx hemm esaġerazzjoni ta' ħsejjes. Imma ikun hemm bilanċ mużikali f'kull banda u kull banda kollha l-istess strumentatura biex ma jkun hemm l-aspett kompetittiv. Għaliex dan l-eżekuzzjoni mhux se jkun festival kompetittiv imma se jkun sempliċement biex aħna nuru u nkabru l-isbuħija tal-Banet Maltin. Il-ċermen tal-Fondazzjoni Kottonera Glenn Bedingfield qal illi din is-sena rridu nagħmluha s-sena tal-Kottonera u għalhekk fatt ta' proġetti u inizjattivi se jkunu investiti mal-20 miljun euro. Il-Festival Nazzjonali tal-Banet huwa wieħed minn sensiela ta' inizjattivi li se jkunu qed isiru. L-interess tagħna li nagħtu plattform nazzjonali lil banet nirrikonoxxu l-ħidma u nħeġġu aktar it-tagħlim tal-mużika u nħeġġu aktar ukoll lil banet jorganizzaw ruhom b'mod tajjeb ħalli nkomplu insaħħu l-identità u dak kollu illi għamilna Maltin u Għawġin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura José Herrera spjega kif bħalissa għaddejja ħidma ħalli l-Festa Nazzjonali li l-banet għandhom ir-rwol kruċjali fija tkun fil-lista tal-wirdinji kulturali tal-UNESCO. L-għana Maltija illi jidher li jistoqela li tiġi timbrata b'dan il-mod, però fuq quddiem li qed nibbuttaw l-iktar kważi hija l-Festa Maltija. Festa Maltija kull kien hemm festi, fid-dinja kollha hemm festi, però l-Festa Maltija għandha il-partikolarità tagħha tagħti l-identità tagħna u naħseb li bħala dak li huwa wirt intangibbli naħseb il-Festa Maltija għandna u kif qed nagħmlu nibbuttaw il-qudiem. Dan il-programm mistenni jittella fit-tieni u t-tielet ġimgħa ta' Mejju, iżda dan ser ikun suġġett għar regolamenti tas-saħħa pubblika.